Il-ġenituri ta' Matthew Bartolo, żagħżugħ ta' 17-il sena li sentejn ilu miet traġikament fuq il-post tax-xogħol f'fabbrika tal-Amara f'Ħal Farruġ, ippreżentaw ittra ġudizzjarja kontra s-sit tal-kumpanija Construct Furniture u talbu li jingħataw kumpens għall-mewt ta' binhom. Matthew Bartolo miet wara li nqabad minn qaddu f'magna tal-injam waqt li kienet jaħdem fil-fabbrika tal-Amara fl-4 ta' Ġunju tal-2015. Il-ġenituri Leonardo Claudette Bartolo fetħu kawża lil kumpanija Construct Furniture lil John Agius bħala direttur tal-kumpanija flimkien ma' bintu Amanda u żewġha James Cefaj. Il-ġenituri qed issostnu li l-kumpanija għandha tinżamm responsabbli għall-inċident li wassal għal mewt ta' binhom Matthew. Huma qed isostnu li l-mewt ta' binhom seħħet minħabba negliġenza tal-kumpanija għax naqset milli tosserva b'mod xieraq ir-regoli tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-ġenituri taw ġimgħa ċans biex il-kumpanija tiligwida d-danni f'kumpensa telf ta' binhom. L-ittra ġudizzjarja kienet iffirmata mill-avukati Jason Azzopardi u Chris Buzietta.